Let's come in. Kienu waqtu ġej, mistikom ħafna jiġi jarakom, imma għankom ma tħadix kusbu għalla għomen deħ. Xaqqo li din il-verità, imma għankom għadda minn dritta ħazina. ħafna nitkisser kun minn kun maħħa, imma tibutax għallan, u eja, jara kollu, daħlu maħkom li jenu maħkom, u dimma nitkax narakom u ġana ħafna, imma kullu biex nibġibel ordu mandiġ. Imma tibutax nabdaħħal il-plus minn din il-muska li għed namel. Din l-kassu resta ndakħal il-blues. Apparti għandu l-skin, tu prendi il-modin il-muska n-hobba. Raqqat jistor mistikom uħobkom, u l-omkom, għatta bina minn id-din, u d-derbiex kull il-kien, u d-bija mal-lar, li mistiex ndakħal il-darba għalim bella, u għalbiex għamillek għata il-tiplotija uħobba għafna. Imma iġen il-bittina ma' nebbi, u jgħon t-laqta xkont li mistiex l-ħuti, għax ħuti kienu ġrova l-istitut, għabma s-sedlarom, għabma s-sedlingawdijom. Għafi xoċemblek, għagħi jena t-ejla u jena rġed maħħa, għum soħi xalija wahda għafi jena t-ejla xtaċċaj. U jgħatna għamlu t-test għara għana reddu l-bejbu xtijaj, u bittik bismi għalli kalla għaddi għor muħħa, li kien jgħor joqtona għamma klaqta u daċċer, għalli ta' bil-liberta u għatma t-tila xejn id-da, li kien għalli jem kien għatma kien għalli jena raħ, u għaxki minn għobbu li kien għatma bil-na nitħol għalli u għarra t-ġejn id-da li għakku għafna. U jgħat jgħamlu l-kollu ġin t-tala raħkom u jgħu għedin dajja namus koma qalbi. U għalla sema qalbi biex għaddik ta' dillitla, għalla tal-indu għednu sa' Dazzu mulli, jisum id-dek u għamentu u sħabi, sħabu għamenti per għafabu li għammen. Issa li għadda t-minu ċin iktar jinti, għadda għafabu għakum daru l-ġifan ċin iktani, u t-ibtaka kima t-taħt li kien ċan, għanna rakum għantilġ, għax kon ċin t-fad il-mijak, biex ma t-għaddix minn dak jaddit jien, imma għenti ma t-asbina ma t-lefasina ma jgħamdu xie fasin, issa għadik bidunduna, kem id-dadi kellu raġun. Issa li laqta xestin u vera kun tembik, ma t-tri tajaran id-dardi għaj, imma għom kun s-sfalli, imma għandu profil ġidra bikni, ma xie missira kien xien, u ma t-għala fallajt il-xalti kien xalu u nżit minnija, u għat li kien nħom bukalla ġu għadma l-nsiqa, għala fallajt il-xalti kien xalu nżit dema minn għajnej, u dik għad li nbukalla s-ġad il-lum, xta s-sukkin bu dina rritka li għamil dak il-lum, inti dajja fuqki tkun u kemmil dal-għu s-sallin, u nibda nittakar fiko, nibda nikbi uħġi xinu kuna jmetħol r-nisja, Kollu nibda nitlob għal-alla, forsi nibda għaraku kull-jum dikija ħolma tijaj, biex id-arba għastijaj, għax bidu għal-la għandu jgħajna kull-jum, u jgħimma li ġaqbu s-sanar l-kum, għax bila u ċerna bħajti misna għamma suċċess, u dan ikkun tajja għalikum kien ċejdu għal-bed, u ftakur l-dajem mistikom nħobkom, l-istina ma kollu xinakom l-istina jgħajna xorta, għal-laburi u ċerna ma nħiċnarakom jgħajna xorta. Xorta nibqem għalikum u għarfu xħantikum, iftridu nibqantikum, kollu xħantikum, għalek xanam għedna xorċabu. U rdaħna kun tajab għalikum u għalina kollu għal familja tijaj, u għarru li jidu għal kull xħat, t-xmu t-xir darba, ikunu ta' l-flus, biex għamna li spojra, imma għalin għasunu tal-jent li bieħn t-tarmu l-flus, u kull xħat n-tarmu tal-jent bieħn t-tarmu xħalbmu. Din diska ma jtom il-qalbi l-kwerta prezzu kienu ġejtu per dispeta prezzu ġu ma jtom il-qalbi n-fakkom għabna u d-dada għabu għajn sikom dejjem għabu għad il-qalbi l-kwerta prezzu l-diska n-fakkom għis.